tal-għasel inti twelidt. Min raħal ċkejken illum int kbirt. U lidak għarfu kull ġieħ jatuk, miż-żmien li moddi sa dak tal-lum. Kaħlan il-baħar imdawwar miegħek, bħal donnu jifraħ bil-ġmiel minn tiegħek. L-Apostlu l-Qajt fis-snin bikrin, mill-qar imqaddes beda twemmin. Bħala wliedek melleħin, dak ġrajietek bikburin, namlu festa nazzjonali tal-bambina titolari.